jsorbu għal-dawk id-drabi, tfal u anzjani abbandonati mill-familji tagħhom. Nitolbu għal dawk li huma maħkuma minn xi forma ta' vizzju. Nitolbu għal benefatturi u membri ħajjin u mejtin ta' dan il-moviment, nitolbu għal erwieħ tal-mejtin tagħna u għal erwieħ tal-purgatorju. Għatihom għamulej il-mistiħ ta' dejjem, jistriħu fis-slim. Nofru dan il-rużarju wkoll għal dawk li xtaqgħu nitolbu għalihom, għalhekk nitolbu għal Gabriel, għal Rita Gabriele, għal Twani Galia, għal Maria Vassallo biex ikollha ħlas tajjeb, għal Mara biex ikollha testijiet tajbin, testijiet mediċi, għal ġuvni li qed jagħmel il-programm ta' droga, kontra droga, biex ikollu suċċess dan il-programm. Nitolbu għal persuna li għandha bżonn grazzja speċjali, għal Tony u l-familja Drago, għal Tony ieħor biex ifiq minn depression u għall-familja tiegħu, għal Jane mill-Awstralja u l-familja tagħha. Nitolbu għal Vince, William, Marlene, Joseph, kif ukoll għal Manuel li għaddej minn żmien diffiċli ħafna, għal familja Galia, Buħaġar, Xiberras, Azzopardi u għal bżonnijiet ta' diversi familji oħra minn Malta u Għawdex li talbuna biex nitolbu għalihom. Nitolbu għal Ella, Maria u Carlos Trabiċ Kejkna, Samuel u l-familji tagħhom. Għal Rajza, Twani u għal dawk kollha li għandhom problemi serji ta' saħħa, għal raġel biex isib il-paċi tal-qalb u għal bżonni tal-familja tiegħu. Nitolbu għal dawk il-persuni li għaddejjin minn żmien diffiċli għax tilfu li xi ħadd ta' sisa lihom, nitolbu għal dawk in-nisa li ser ikollhom tarbija biex ikollhom tqala u ħlas tajjeb. Nitolbu skont intenzjonijiet ta' Evangelista, Rita, Stephanie, Marisa, Manuel, Astrid, Marianne, Mary Rose, Carmen, Ruth, Mariella, Patricia u dawk il-persuni l-oħra kollha li qalulna biex nitolbu għalihom u għall-familji tagħhom permezz tal-Facebook. Nitolbu għal Ruh, Noel u Antea Benzina u għal bżonnijiet tal-familja Benzina. Lajdu dan il-rużarju wkoll bħala ringrazzjament li għax Mara Tamara li qalet xi grazzja u titi ringrazzja lil Madonna. Għal dawn l-intenzjonijiet u għal intenzjonijiet oħra issa ngħidu t-talba ta' interċessjoni. Sinjurala tal-eżerċiti, ixħed il-ħarsa tiegħek fuqna, twarrab xi dejk minna. U żomna dejjem marbuta mal-volontà mazza tiegħek. Mulejna duraw kien berkuk u faħruk u fil-waqt niżuk ħajt għad-doni u l-grazzi li inti tajt il-ġuża mifsud, nitolbuk sabiex bl-intercessjoni tagħha u ta' omna Marija tal-għalna dawn il-grazzi li tant nixtiequ. Tolbu wkoll għall-Fader li għadu kif tela issa, li ma tagħti tħossu tajjeb biex il-Madonna tgħinu u jerġa' jieħu saħħtu lura. Senato Bidu al Rosario. Sem tal-Missir u tal-Iben u tal-Spiritu Santu, Amen. Alla tana smat tal-btana, ehlesejna u afmana. Gloria al-Missir, lill-Iben u lill-Spiritu Santu. Marija Santisma, orina li inti omna, għalhekk jismat tal-btana, dak li twelet għalina, rid ikun l-ben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna n-nubietna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwaħ kollha, u għejn il dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misterju tal-Batija, meta sina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ortu wereq l-araq tad-demm. Ilara ta dinja Gesù florti tallab Al-fitwa jitħeja fu l-olja jissallab Ave, ave, ave Maria
Maria. Ave, ave, ave Maria. Sili malik Maria, belgratia missinna li inti fisma uiti, taqdes ismek tiġi saltnad, ikulli tritintik fissema ikda fl-art. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, imbirka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, imbirka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, imbirka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, imbirka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Sili malik Maria, belgratia mimlija l-mulej mija, kimberka inti fost il-nisa, imbirrek il-frut, taġuftijak Ġesu. Gloria al Mistero, l-Libelu, l-Spiritu Santu, kif kim fissi. Mie fal dejjem ta' dejjem, amen. Maria Santissima, orina l-inti omna, għalek jisma tal-tana, dak li twelet għalina rizkull benti għakħan. O Ġesu, għafrinna n-nubietna, eħlisna minn-nar tal-imfer, u l-ġenna l-erwaħ kolla, u għin l-dawk li l-aktar għandhom bżon ta' t-nina tijak. Nikkonsidraw fit-tinim stel ta' t-batija, meta sinna Ġesu Kristu kim marbut mar kolonna u maħħa fraġellar. Iswat mina rehtia Ġesu oġbuj bati bix lilna l-midim bata li majmurjati. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Messirna li jinti fismawiet, jitqaddas ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritin kif is-sema ekda fl-art. Sli malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka jinti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Sli malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Sli malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Sli malik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu.
Sli Malik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Sli Malik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Sli Malik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Sli Malik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Sli Malik Maria, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Sli Malik Maria, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Gloria lill-Messir, lill-Ben u lill-Spiritu Santu. Għal-dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalek jisma t-taltana, dak li t-weled għalina, rrit kun dibenti għan. O Ġesu, għafrinna n-nubedna, eħlisna minn-nar tal-impe, kull ġenna l-erwaħ kolla, u għin il-dawk li l-aktar għandhom bżon ta' t-nina tijak. Li konsidraw fil-silet n-istewa ta' t-batija, meta sina Ġesu Kristu kien inkurunat biex xewk. Talbi ki kin witċak Ġesu għazitħuna xħin frasek xeddewlek taċċewk il-kuruna Ave, Ave, Ave Maria Ave, Ave, Ave Maria Sirna li jinti fissmawijiet għadda t-ismek tiġi saltnate ki kulli t-tint ki fissamek da flar. Slimanik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Sli Malik Marija, bi grazzi mimli għal-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa u imbirk il-frotta ġuftijek Ġesù. Gloria l-Missir, l-Liben u l-Spiritu Santu. Għal-dajem ta' dajem ammen, Marija Santissima urina l-inti omna, għalek jisma t-taltana dak li t-weled għalina rritkun l-benti għan. O Ġesu, għafrinna n-nubietna, eħlisna minn-nar tal-impe, u l-ġenna l-erwaħ kolla, u għin il-dawk li l-aktar għandhom bżon ta' ħnina tijak. Nikkonsidraw fil-raba mstewta t-batija, meta sina Ġesu Kristu, kien mobbi bis-salib minn għand Pilatus għal-Karvarju.
Til al Calvario il vittma divina, salibt il mobbia bishfut ifdina. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Missilna li jinti fissmawiet ikun jitqaddes ismek, tiġi sartnatek, ikun li titint kif is-semej da fl-art. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek, imbirk inti wasst in-nisa, imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Slim għalik Marija bi grazja mimlija s-Sinjur miegħek. Imbarak inti wasst in-nisa imbierek il-frott tal-ġib tiegħek Jesu. Gloria al Missier li venu l-Spiritu Santu. Tadejjem, amen. Marija Santissima, orina li inti omna, għalhekk jisma t-taltana dak li twelet għalina, li tkun l-ben tiegħek bħal. O Ġesu, aħbrinna n-nobietna, eħlisna min-nar tal-infern, kun ġenna l-irwaħ kollha, u għin il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tad-dinina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħamsu l-aħħar mistoqgħod tat-tbatija meta sinna Ġesu Kristu kien mislu fuq is-salib u wara t-tlezzijiet ta' agonija miegħek. Niket Madonna soffrejt palpe kbira, kif rajt li ben tijek fuq l-owda jispira. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Sinna li jinti fissmawiet jitqadda s-ismek, kienġi sartnatek, kun it-tritint, kif is-sema għedda fl-art. Slim għalik Marija, bil-grazja mimlija l-mulej miegħek, kien bil-kint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġib tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazja mimlija l-mulej miegħek, kien bil-kint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġib tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazja mimlija l-mulej miegħek, kien bil-kint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġib tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazja mimlija l-mulej miegħek, kien bil-kint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġib tiegħek Ġesu.
Slema alik Maria, bil grazia mimlija l-mulej mija, imbir kint fost n-nisa, imbirak il-frod, ta' ġiftija għisru. Slema alik Maria, bil grazia mimlija l-mulej mija, imbir kint fost n-nisa, imbirak il-frod, ta' ġiftija għisru. Slema alik Maria, bil grazia mimlija l-mulej mija, imbir kint fost n-nisa, imbirak il-frod, ta' ġiftija għisru. Slema alik Maria, bil grazia mimlija l-mulej mija, imbir kint fost n-nisa, imbirak il-frod, ta' ġiftija għisru. Slema alik Maria, bil grazia mimlija l-mulej mija, imbir kint fost n-nisa, imbirak il-frod, ta' ġiftija għisru. Slema alik Maria, bil grazia mimlija l-mulej mija, imbir kint fost n-nisa, imbirak il-frod, ta' ġiftija għisru. Gloria al Messer, il Libero e lo Spirito Santo. Maria Santissima, orina l'inti omna, alekis mattaltana, dak li twelet alina, ritkul bentija, an. O Gesù, ahfrinna nubietna, ahlisna minnar tal-infe, kul ġenna l-erwah kolla, u għajn il-dawk li l-aktar għandhom zonta ħnina tijak. Salve Regina, Slimalik Sultan, om tal-ħnina, ħajja ħlawwa u tamatan, Slimalik lek li najdu, għali xaħna b'turufna tu li teva, li lek li t-nedu, aħna li nikbu u nolfu f'dan il-wied ta' dmu, meja mela avukata tana, daw għallejna dawk lajnej tijak tal-ħnina, u rina wara dan il-turufna men, dil-ġesu tijak frottin birak tal-ġuf tijak, oħanina, oħbija, oħelwa, oħverġni Marija, itlop għalina għaddi jisommal. Il-ġinin tar-rużarju għajn iġbru kul fwiħa, nofru għamin qalbna li ġbejbas biħa. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Gesù Giuseppe Maria, natikom ruħi, qalbi, kull ma fija. Gesù Giuseppe Maria, aħsbu fija fl-agonija. Talba l-Madonna, ħares lejna, om ħanina, għaw l-qoddimek mxħutin, bħallu lidek tifraħ bina, għala volja mid-imbin. Kem sabiħa mlek għalla, sam il-bidu l-intin ħlaqt, ħares fiss u xejn maħalla, f'dik it-tjiba f'dak il-waqt. Mal-insiru id-nub jaħtafna, dana lilek maġarax, dak il-għadu li ġarrafna, jirbaħ lilek ma setax. Skont il-fema tal-Papa għal-bżonnijiet tiegħu. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun dak li tretint kif is-sema ekda fl-art. Slima lik Marija, bil grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spirtu Santu. Virġni qabel it-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Virġni fit-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Virġni wara t-twelid. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesù. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spirtu Santu. Gloria lill-Missier u lill-Liben u lill-Spirtu Santu.
għall-erwieħ tal-Purgatorju, għall-erwieħ tal-membri mejtin tal-Movement Madonna tal-Konsagrazzjoni. Għattijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistruħuma fil-paċi. Għattijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistruħuma fil-paċi. Għattijom għamulej il-mistriħ ta' dejjem. Jistruħuma fil-paċi. Litanija tal-Madonna. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu wilqat tal-bdana. Missier etern Alla. Iben Alla li fdejt id-dinja. Spirtu qaddis Alla. Trinità qaddis Alla wieħed. Imqazza Marija. Imqazza Malla. Imqazza Verġni tal-Verġni. Om ta' Kristu, om il-Knisja, om tal-Grazzja tal-la, om l-Iżjed Safja, om l-Iżjed Nadifa, om u Verġni, om bla teba, om li tistħoq l-imħabba, om tal-Aġeb, om tal-Parir it-Tajjeb, om ta' min ħalaqna, om ta' min salvana, Verġni kollok għan, Verġni tistħoq kull ima, Verġni tistħoq kull foħrija, Verġni kollok seta, Verġni kollok ħnina, Verġni dejjem marbuta malla, Mera tal-Qdusija, tron tal-erf, bidu tal-feħ tagħna, amara tal-Ispirtu Santu, amara ta' kull grazzja, amara ta' kull tieba, gwarda mistika, torri ta' David, torri ta' Lavorju, dar tad-deb, arka tar-rabta l-ġdida, bib tas-sema, kewba ta' filgħodu. Saħħa tal-morda, ken tal-mitimbin, faraġ tal-imniktin, għajnuna tal-insara, sultana tal-anġli, sultana tal-patriarki, sultana tal-apostli, sultana tal-martri, sultana tal-konfessuri, sultana tal-verġni, sultana tal-qaddisin kollha. Sultana mnisla minna l-ewwel teba, sultana mtella s-sema, sultana tal-rosarju għaddis, sultana tal-familji, sultana tal-paċi, ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja, ħaruf talla li tneħħi n-nubit tad-dinja, itlob għalina għaddisom malla, itolbu. O Alla, inti rinti ma tħabbira tal-Anġlu, li bentija kisir bnira fil-ġuf tal-Verġni Mqazza Marija. Għatina nitolbuk li jina nisqarrom Alla li nkunu mejjunin bit-talb tagħha, bl-istess Kristu Sidna. Amen.